Għal darbohra tnida l-Fond ta' Manutenzjoni u Sosten ta' Proġetti Infrastrutturali b'allokazzjoni ta' €900,000 blan li jintużaw mill-Kunsilli Lokali biex imantnu l-proġetti kapitali li jkunu saru mill-Gvern. 3 konsilli lokali tal-Mosta, tal-Gudja u ta' San Ġwan diġà qegħdin igawdu minn fondi biex isostnu l-proġetti li saru b'investiment kapitali mill-Gvern ċentrali, fosthom f'Ġunna u siti oħrajn. Is-siti li ntażlu fl-ewwel sejħa huma Ġnien l-Arusa tal-Mosta, Ġnien il-Misra 11 ta' Frar f'San Ġwan u Tisbieħ tal-Belveder fil-Gudja. F'konferenza tal-aħbarijiet id-Direttur Ġenerali għall-Gvern Lokali, Natalino Attard, tenna kif dejjem inħass il-bżonn li jiġu mejjuna kunsilli lokali li ma jkollhomx il-mezzi biex iżommu fi stat tajjeb dawn il-proġetti. Dal-aħħar santejn il-Gvern ħass li kellu jgħin il-Kunsilli Lokali sabiex ikollhom fondi biżżejjed biex jagħmlu l-manutenzjoni ta' proġetti li jkunu saru mill-Gvern ċentrali fil-lokalità tagħhom u mis-sena l-oħra l-hawnhekk aħna ħsibna li dan il-fond inkabruh fil-fatt għandna €900,000. L-applikazzjonijiet il-ġodda ser ikunu aċċettati għal proġetti ta' manutenzjoni sa' massimu ta' €100,000 għal kull applikazzjoni. Il-Ministru responsabbli mill-Gvern Lokali Jose Herrera tenna kemm huwa importanti li meta Kunsill Lokali jkun fdat bsit ikollu pjan biex jinfinanzja iż-żamma tiegħu. Dan huwa fond intenzjonat illi jgħin il-Kunsill Lokali partikolari jissostni u jmantni proġett kapitali jkun sar mill-Gvern ċentrali però jkun ġie devolut lill-istess Kunsill. Eżempju, għax illum qassamna flus, il-Ġnien Arusa tal-Mosta. Il-Kunsilli Lokali huma mħeġġa jissottomettu l-applikazzjonijiet tagħhom għal dawn il-fondi.